fl-isem ta' Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu ekkiku. Inselmilkom, għandi pjaċir li qiegħed magħkom il-lejla din il-Quddiesa sa nofriha għall-bżonnijiet tagħkom u tal-familji tagħkom, kif ukoll għal dawk kollha li qed jieħdu sehem fil-maratona tal-Caritas. Nitolbu il-barka tal-Alla u maħfra tan-nuqqasijiet tagħna. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u wassanna fil-ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli tas-smewit. Paċi fl-art li bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bini Missier. Int li tneħħi id-dnubijiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi id-dnubijiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin ta' Missier ħenna lina, għaliex int waħdek Quddies, int waħdek mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Nitolbuk mulej Alla tagħna, għatina li dejjem inġarbu il-ferħ tar-rabta tagħna miegħek. Għax ilena sħiħ u bla tmiem jinsab fil-li dejjem naqdu lilek, li minnek iġina kull ġid, bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, miegħek jgħix u jsalta, flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. Eluq tal-ktieb tal-Proverbi. Mara taħila min isiba tiswa ħafna aktar mill-ġawar. Fuqha tistrieħ qalb żewġa u dan żgur ikunlu ta' ġid. Risq tajjeb iġiblu u mhux ħażin il-jiem kollha ta' ħajjitha. Tfittex suf u ħjud tal-qoton u taħdmu bil-qalb b'idea. Tmitt idea għal mażel, jaqbdu d-dussies idea. Tiftaħ mal-fqir idea, tmitt idea li l-imsejken. Arriqaħ l-ħlewwa tal-mara, fira żbuħita. Mara li tibża mill-mulej ta' min ifaħħarha. Għatuha mill-frott ta' xogħol idea, ħajfaħruha f'bibien il-belt l-emejjel tagħha. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Ħini kull min jibża mill-mulej. Ngħidu flimkien. Ħini kull min jibża mill-mulej. Ħini kull min jibża mill-mulej. Kull min jimxi fit-triqat tiegħu. Mix-xogħol ta' jdejk inti tiekol. Ħini int u risqek tajjeb. Ngħidu flimkien. Ħini kull min jibża mill-mulej. Martek tkun bħal dilja mmiela fl-irkejjen ta' darek u liedek bħal xitel ta' żebbuġ madwar il-mejda tiegħek. Ngħidu flimkien. Ħini kull min jibża mill-mulej.
Ara kif ikun imbierek il-bniedem li jibżam il-mulej. Ibirkek il-mulej minn Sion, jalla tara l-ġid ta' Ġerusalem tul ħajtek kollha. Jalla tara wlied ulidek. Ngħidu flimkien, ħini kull min jibża mill-mulej. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lit-Tessalonkin. Dwar il-ħin u żmien ħuti, m'għandix bżonn niktbilkom. Intom tafu sewwa li jum il-mulej jiġi għall-arrieda bħal ħallil bil-lejl. Meta kulħadd jibda jgħid sliem u mistrieħ, dak il-ħin stess bħal uġieħ fuq mara li tkun waslet għall-ħlas tiġi fuqkom għall-arrieda il-qerda u ma jħillsu b'xejn. Ħuti, intom m'intomx fid-dlam biex jum il-mulej jieħodkom għall-arrieda bħal ħalliel. Intom il-koll ulied id-dawl u ulied il-jum. Aħna maħniex ulied il-lejl, anqas ulied id-dlam. Għalhekk m'għandniex norqduha bħall-oħrajn, iżda nisru u ngħixu bil-qies. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr l-Alla. Ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom, jgħid il-mulej. Min jibqa' fija u jiena fih, dan jagħmel ħafna frott. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu din il-parabola. Wieħed li kien se jsifer sejjaħ lill-qadejja tiegħu u ħallilhom ġidu kollu f'idejhom. Lil wieħed ta' 5 talenti, lil ieħor 2 u lil ieħor 1, kull wieħed skont il-ħila tiegħu u sifer. Dak li kien ħa il-5 talenti mar minnu fih iħaddimhom u qala 5 oħra. Hekk ukoll dak li kien ħa 2 qala 2 oħra. Iżda dak li ħa wieħed mar ħafer fl-art u ħeba fl-ussidu. Wara ħafna, sid dawk il-qaddejja reġa' lura u beda jagħmel il-kontijiet magħhom. Resaq qudiemu dak li kien ħa 5 talenti u ġieblu 5 talenti oħra. Sinjur qallu, 5 talenti ħallejt li f'idejja, hawn nara lajt 5 oħra. Qallu s-Sinjur, sewwa għaddejt tajjeb u fidil. Int kont fidil fil-ftit u jien se nafdak fuq ħafna. Idħol fil-għena ta' sidek. Resaq ukoll dak li kien ħa 2 talenti u qallu, Sinjur, 2 talenti ħallejt li f'idejja, hawn nara lajt 2 oħra. Qallu s-Sinjur, sewwa għaddejt tajjeb u fidil. Int kont fidil fil-ftit u jien sa nifdak fuq ħafna. Idħol fil-għena ta' sidek. Iżda resaq ukoll dak li kien ħa talent wieħed u qal, Sinjur, lilek nafek bħala raġel aħrax. Taħsad fejn ma żrajtx u tiġbor fejn ma xerritx. Bżajt. U mort ħbejt it-talent tiegħek fl-art. Hawn nara, għandek dak li hu tiegħek. Qabes is-Sinjur u qallu, għaddej ħażin u għażżien. Kont taf li jien naħsad fejn ma żrajtx u niġbor fejn ma xerritx,
mela kien imissek mort qed flus il-bank biex meta niġi kont immur nixbarhom. Kelma tal-mulej. Għaw sinjali ċari għal min jarahom illi id-dinja qed tingħalaq fi anfisha. U l-bnedmin qegħdin itellgħu ħitan bejniethom. F'dinja indifferenti, b'nuqqas ta' mħabba, kulħadd ibati. Iżda l-aktar li bati huwa l-fqir, in-nies vulnerabbli, il-batuti u l-anzjani. L-imħabba universali li tinkludi lil kulħadd li wera l-amana u l-imħabba li wera s-Samaritan it-tajjeb lejn bniedem mifluġ. Illum ma tantx insibuha fid-dinja tal-lum. Donna tbedna mill-ideali tagħna. Biex tonqos is-solitudni u anki id-diżugwaljanza soċjali li hawn fid-dinja bħalissa, il-qlub iridu jinfetħu aktar u l-idejn iridu jittawlu biex jilħqu lil min hu isfel. Qatt daqs illum ma tinħass il-ħtieġa illi nkunu il-koll aħwa. Kif qal fl-enċiklika tiegħu Papa Franġisku, biex jitwaqqgħu il-ħitan u biex nerfgħu il-miqiegħed isfel. Jiena llum se nagħmel żewġ mistoqsijiet. L-ewwel mistoqsija hija kif jimxi għall-amana, kif ħares lejna. U t-tieni x'jistenna Alla minna. Fil-Vanġelu tal-lum li huwa Vanġelu mill-Isba, insibu illi Alla għandu fiduċja kbira fil-bniedem. Bil-parabolu tal-lum is-sit ġidu kollu, mhux biċċa minn ġidu ta' lill-qadejja tiegħu biex joħdulu ħsibu dan il-ġid. U s-sit x'talab? Li dak il-ġid li qed jaftalhom jamministrawh tajjeb u jkabruh. Tnejn mill-qadejja kienu fidili lejn sidhom. U wieħed minħabba x-xbija jew il-perċezzjoni ħażina li kellu tas-sit ħeba kollox u ma kabbar xejn. Din il-parabola toffrilna ħafna riflessjonijiet. U l-ewwel riflessjoni hija din. X'inhi x-xbija li aħna għandna tal-Alla? Kif inħarsu lejh? Min fejn ġibniha din ix-xbija tajba jew mhux daqshekk tajba tal-Alla? Dan huwa l-ewwel ħsieb. It-tieni ħsieb. Il-bniedem mhuwiex il-padrun tal-ħolqien, tal-ġid, tal-ħiliet tiegħu. Huwa biss amministratur. U għaliex huwa amministratur u mhux sit u mhux padrun, irid jagħti l-kontijiet ta' kif mexxa l-amministrazzjoni tiegħu. L-ewwel domanda, kif iħares Alla lejna?
Alla jara f'kull wieħed minna u f'kull waħda minna xi ħaġa sabiħa. Anke jekk aħna ma jkollniex idea tajba ta' nfusna, Alla bħal missier u meta tħares lejn wliedek dejjem se tara xi ħaġa sabiħa. Għaliex? Għaliex aħna ħolqien tiegħu. Aħna xbija tal-Alla. U għalhekk Alla jara xi ħaġa sabiħa fina. Però Alla ma jarafx biss is-sabiħ li hemm ġo fina, jaraf ukoll id-djufija tagħna, it-tifrik tagħna, il-weġad tagħna. U Alla meta jara l-bniedem daqshekk kompless, tħarrek u bagħat l-Ibnu Ġesu biex jerfa' id-djufija u d-dnub tagħna u biex jagħmel minna ħolqien ġdid. Kif tafu Alla poġġina f'dinja sabiħa? Il-ħolqien huwa xi ħaġa meraviljuża. Tiskopri kemm tiskopri ma tasal qatt biex tifhem il-ġmiel, l-ilwien, il-ħajja li teżisti fil-ħolqien. Poġġina fiċ-ġnien sabiħ is-Sinjur Alla. U għalina biex dan il-ġnien sabiħ nedu sibu, inkabruh, immexxuh il-qudiem. U Alla mhux biss poġġina f'dinja sabiħa u sibniha lesta meta ġejna ngħiduha kif inhi. Id-dinja ma minniex aħna. Imma tal-bniedem ċertu ħiliet, l-intelligenza, ir-rieda, il-libertà, il-qalb li tħobb, poġġa fil-bniedem anke l-ispirtu tiegħu. Infatti fl-ewwel qari tal-lum, mill-ktieb tal-Proverbi, jisibu l-ideal, x'idea għandu Alla kif jixtieqna. U l-Proverbi jsemmi mara, imma nistgħu napplikaw anke għar-raġel. Alla jixtieq jarana nies ta' ħila, nies biżla, li naħdmu bil-qalb, nies li niftħu idejna għall-fqir u middu idejna lejn l-imsejken. Din hija d-dinja, dan huwa l-bniedem fis-sib tal-Alla. Iżda meta l-bniedem jimxi għar-rasu u jfittex biss l-interessi tiegħu u lilu nnifsu, minflok isir kooperatur tal-Alla fil-ħolqien, jipprova jagħmel lilu nnifsu is-sid, il-padrun. L-amministrazzjoni tajba tal-ġid, tal-ħiliet li rċivejna huwa qatt ta' tjubija lejn il-bniedem stess u lejn l-oħrajn. Hawn ġid fid-dinja biex jixba' kulħadd. Alla poġġina fid-dinja u ma ħallija nieqsa minn xejn. Poġġina f'dinja fejn nistgħu ngħixu ta' nies u b'dinjità. Iżda dak li poġġa fuq il-mejda tal-ġid komuni mhuwiex qed jitqassam kif għandu jitqassam bil-ġustizzja. Allura qed jiġri fid-dinja min għandu keddumu fix-xejr u min jrid jitrejja bil-frak li jaqa' fuq il-mejda tas-sit. Il-ħidma ekonomika u anki il-progress materjali għandhom jitqiegħdu għas-servizz tal-bniedem u tas-soċjetà. Aħna rridu nkunu l-bidla
li nixtiequ madwarna. Nixtieq nagħtu ħarsa fi nafusna biex intejbu lil nafusna u nistikkaw anke biex inħallu xi ħaġa sabiħa warajna. Illum kif tafu l-Caritas qed tagħmel maratona bħalissa. Dan ix-xahar il-Caritas għalqet 52 sena fostna. F'dawn is-snin ġew eluf ta' nies, eluf laqas noddhom iħabbtu l-bib tal-Caritas. Min jiġi għall-parir, min jiġi għax jitlob ken jew biex iserraħ qalbu, min jiġi biex jieħu plazzu, min jiġi għax jeħtieġ kura jew riabilitazzjoni, min jiġi għax ikun daħal fi sqaq minħabba l-użura jew ix-xorb żejjed jew id-droga. U hawn min jersaq li Caritas għax iħossu waħdu u jkun jeħtieġ appoġġ u akkompanjament. Il-Caritas tirċievi sussidi mingħand il-Gvern fuq id-djar li għandha tar-riabilitazzjoni. Però ma nirċievu l-ebda sussidju fuq il-ħafna servizzi li l-Caritas tagħti bl-ħlas lin-nies. U għalhekk il-maratona tal-lejla hija tieqa miftuħa fuq is-servizzi tal-Caritas. U nagħmel appell lin-nies li qed jisimgħuni Malta u anke Għawdex li baqa' ftit ħin f'din il-maratona tajjeb li inti kollok sem f'din l-opra tal-ħinien. Grazzi ħafna. Jiena nemmen f'Alla wieħed issir li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu jidher u dak ma jidhirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini talla, imnisser missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru, imnisser mhux magħmul, natura waħda mal-missier bih sar kollox. Niżel mis-sema għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna, ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem, salbuha lina bater għat Ponzu Pilatu mitu difnuh, fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kolba mqazza, tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandi rġejġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin mill-mejtin, is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Fl-Ispiritu Santu mulej li għati l-ħajja li ġej mill-missieru mill-liben li jum mweġġa fl-imkien mal-missieru mal-liben u li tkellem fom il-profeti fi Knisja waħda Quddiesa Kattolika Apostolika nistqarma mudja waħda l-maħfru ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet mill-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Nitolbu. Nitolbu għall-Knisja mqazza tiegħek biex tifhem li inti l-mulej li tagħti d-doni u opportunitajiet ġodda fi żmienna biex fihom tkompli tħaddem dawk id-doni u tkattarhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-mexxejja politiċi tagħna biex bit-talenti li inti tajthom jintebħu li mhumiex proprjetà tagħhom imma għajnuna biex permezz tagħhom jersu qribek u qrib dawk li jaqduhom. Nitolbu. Magħna nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li huma monija b'tant talenti ta' ġmiel u żbuħija fl-arti u l-kreattività biex dawn jgħinhom jgħixu ta' nsara tas-sew u jservu wkoll ta' ispirazzjoni Quddiesa għal kulħadd. Nitolbu. Magħna nitolbuk mulej. Nitolbu għall-mejtin tagħna kollha biex il-mulej jagħtihom il-paċi ta' dejjem. Nitolbu. Inti tajtna l-ġmiel tal-univers mulej biex turina l-pjan tiegħek għalina
il-qattalb tagħna għatililna wkoll immaġinazzjoni u għaqal biex nibnu dinja aktar umana u soċjetà aktar ġusta. Bi Kristu Sidna. Amen. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Il-qalmeli din is-sagrifiċċju għad tifir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħek. Għatina mulej dis-sagrifiċċju li se nofru lill-kobor tiegħek għalanna il-grazzja li nkunu fidili lejk u jiksbinna l-frott tal-għena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Mulej mako. Miegħek ukoll. Nerfo nubna l-fuq. Nirfgħuhom lejn il-mulej. Nisuħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Quddies. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nisqarru l-qawmin tiegħu, u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla qiegħda. Quddies, Quddies, Quddies. Mulej Alla tal-eżerċiti, smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għola tas-smewit. Imbirek minn ġej fissem il-mulej, osanna fl-għola tas-smewit. Quddies tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr, tali t-xxib li tiegħu u qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr, tali t-xxib li tiegħu u qal, ħudu u xorbu dan huwa l-kalċi ta' demmi. Ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jeqbal dejjem. Id-dem li xerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan misteru tal-fidi. Darba li niklu tal-ħobs, nixorbu tal-kalċi,
nħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja, il-kalċi tas-salvazzjoni. Irroddulek ħajr għax għoġbok tilqana għaw qudiemek biex naqduk. Biċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franċisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof li qed jgħinu Joseph. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fi mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina wkoll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazza Malla Marija, mal-raġel tagħha San Giuseppe, mal-apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u jsebħuk b'Ġesu Kristu Sidna, bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu lil Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għattina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru li minu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Jekk jasfaltna il-qawwa u l-glorja. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħek, la tħares lejn dnubitna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatiha s-slim u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi li xulxin. Ġisem fil-kien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu il-ħaruf Talla, danu li neħi d-nubit tad-dinja, ħin jindawk li se jitqarbnu bil-ġisem tiegħu. Mulej ma jistħoqlix tidħol ġewwa qalbi, għid kelma waħda, ruħi tkun infejqa, il-ġisem ta' Kristu.
ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Ħadna mulej id-don tas-sagramenti mqaddes bl-umiltà kollha nitolbuk biex dan is-sagrifiċċju li jibnek ordnan ramluh tifkira tiegħu ikun jiswinna biex nikbru fl-imħabba bi Kristus Sidna. Amen. Mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Immorru fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lil Alla.